Fil-programm Extra l-Prim Ministru Robert Abela tkellem ukoll dwar kif il-Gvern u l-Partit Laburista mmexxi minnu jridu jkomplu juru ruħ soċjali u jtejbu ħajjet in-nies. Ta' eżempji kif bl-aħħar budget kompla jgħin lin-nies waqt pandemija billi ta' żiediet oħra lil pensjonanti żied l-istipendju l-in-work benefit iżda l-Prim Ministru saħaq li jrid ikompli jixpruna ħidma favur soċjetà aktar ġusta u li toffri opportunitajiet għal kulħadd. Nara partit li jibqa' dejjem xprun biex dal-gvern ikompli jimxi lejn soċjetà li tkun waħda aktar ġusta, lejn pajjiż li jkun iktar sabiħ u pajjiż li jkun iktar ambizzjuż. U tgħid li soċjetà aktar ġusta xi tfisser imma xi ħaġa xi frażi din teoretika li soċjetà aktar ġusta tfisser waħda li toffri iżjed opportunitajiet għal kulħadd. Għaż-żgħażagħ tagħna kwalità ta' xogħol aħjar, inkam aħjar. F'intervista mal-ġurnalista esperjenza Xavier Balzan li fija semma miżuri ta' investiment fin-nies bħal pakkett ta' 70 miljun euro li jinkludi ċekk refużjoni tat-taxxa għal ħaddiema u ċekk addizzjonali għal familji u anke l-aħħar miżura li tħabbret il-ħadd ta' skema ta' rifużjoni għal spejjeż marbuta ma' mediċini tal-IVF li saru mill-bidu tas-sena, Dr. Abela semma wkoll iż-żgħażagħ u l-laqat li jkollu magħhom. Titkellem dwar diversi suġġetti magħhom u l-perspettiva li għatuk u l-mod kemm tant nitgħallem minn għandu għalhekk niltaqa' spiss maż-żgħażagħ tagħna hija xi ħaġa li verament taffaxxinak. U għalhekk ma nitkellimx dwar iż-żgħażagħ bħala l-mexxejja ta' għada, iż-żgħażagħ huma l-mexxejja tal-lum u għalhekk aħna kellna il-kuraġġ li naqqasna l-età tal-vot għal 16-il sena għaliex irridu li ż-żgħażagħ jipparteċipaw magħna, ikunu katina magħna fit-tmexxija ta' dan il-pajjiż. Quddiem anke rapport tal-Kummissjoni Ewropea li juri li din is-sena Malta se jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea u li l-ekonomija f'Malta mistennija tikber b'darba u nofs iżjed mill-medja Ewropea, il-Prim Ministru semma l-ħtieġa ta' proċess edukattiv li jibqa' għaddej dak magħruf bħala t-tagħlim tul il-ħajja. Dan sabiex kulħadd jibqa' jkollu opportunitajiet ta' xogħol aħjar. Filwaqt li tenna li f'elezzjoni ġenerali l-partiti jitilqu xejn b'xejn, tkellem dwar il-vera sondaġġi li jkollu il-laqat man nies bħalma kellu fl-aħħar jiem fis-suq tal-Birgu. Hawn qal isama l-affarijiet pożittivi u l-isfidi tan-nies li mbagħad fuqhom jaħdem biex jiddeċiedu bid-deċiżjonijiet li jieħu isarrafhom f'ġid għal kulħadd. Il-pensjonanti li jitkellmu miegħek dwar il-mod kif iż-żidiet konsistenti li tajna sena wara sena mill-2013 il quddiem effettwaw b'mod pożittiv il-kwalità tal-ħajja tagħhom. Tisma' wkoll il-menti. Realtajiet li kultant taqqas tkun konxju tagħhom. Dak li tisma' minn għandi nies u dawk huma il-vera sondaġġi mbagħad meta tirritorna hekk fl-uffiċċju x-xogħol tiegħek ikun li inti taħdem fuq dak li jkunu qalulek in-nies fejn huwa tajjeb tkompli ttejbu u fejn in-nies jindikawlek l-hemm defiċjenzi jew affarijiet li jistgħu jsiru aħjar. Trid tpoġġi l-enerġija kollha tiegħek, tiffoka u tindirizza dak ir-realtajiet tan-nies.